Jekk hemm anomalija fil-pensjonijiet tal-membri parlamentari din trid tiġi rranġata, iżda l-akbar obbligu li għandu Joseph Muscatu li jsaħħaħ il-pensjonijiet tal-anzjani kollha. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kienet jindirizza attività politika fil-każin tal-Partit Nazzjonalista fl-Imsida. U kwota statistika tal-Eurostat li turi kif aktar minn 22 anzjan Malti u Awċi jinsabu fir-riskju tal-faqar. U stieden lil Muscat biex mill-għada stess jibda d-diskussjoni ħalli l-pensjonijiet jissaħħu għax għall-Partit Nazzjonalista mhux aċċettabbli li fis-soċjetà jkun hawn anzjani li jgħixu fil-faqar. Il-Partit Nazzjonalista jemmel li l-anzjani jixirqilhom l-aħjar għax kienu huma li tawna dak li għandna llum. Adrian Delija qal li jekk il-Gvern mhux se jagħmel xejn se jkun il-Partit Nazzjonalista li se jibda d-diskussjoni għax l-anzjani għandhom jingħataw ir-rispett li jistħoqilhom mhux b'karità iżda bidritt. Qal li l-anzjani baqalhom ħafna x'joffru lis-soċjetà tagħna. Min għada it-tnejn jien nistieden il-Joseph Muscat illi fil-Parlament jagħti priorità assoluta lill-anzjani tagħna u jibda jitkellem u jiddiskuti il-pensjonijiet. Jekk il-Gvern Laborista mhux sajniedi id-diskussjoni u fi żmien xahar biss din id-diskussjoni ħajnidija il-Partit Nazzjonalista u mill-Oppożizzjoni. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista għamel referenza l-istatistika li turi kif il-persuni li jinsabu fil-riskju tal-faqar żdiedu b'4,000 tant li sal-2016 kienu jammontaw għal 85,000. Qal li fil-waqt li l-Gvern jgħid li dan hu l-aqwa żmien hawn persuni li mhux ilaħqu sal-aħħar tax-xahar u għalhekk li l-missjoni politika tal-Partit Nazzjonalista tibqa' li ntejbu l-kwalità tal-ħajja. Sellem ukoll il-memorja ta' Charles Micheli li ddeskrivih bħala bniedem li dejjem ħadem qatih favur il-foqra u l-batut. Adrian Delija tkellem dwar l-abort u spjega kif Muscat irid ineħħi l-protezzjoni għat-tarbija fil-ġuf mill-liġi dwar il-vjolenza domestika. Minħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jrid li Muscat jagħmilha ċara jekk se jdaħħal l-abort f'Malta fil-waqt li jagħmilha ċara li l-Partit Nazzjonalista u se jibqa' kontra l-abort tant li se jkunu li se jiddefendi lit-tarbija fil-ġuf. Il-Gvern ta' Joseph Muscat irid jiddikjara jekk hux favur jew kontra l-abort. Il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista hija ċara daqs il-kristall. Aħna favur il-ħajja. Aħna favur il-ħajja mill-konċepiment sal-mewt naturali. U jekk ħadd mhux se jiddefendi il-ħajja, ħajjiddefendiha il-Partit Nazzjonalista. Dwar in-nisa, Adrian Delija qal li l-Gvern għandu jara li ma jkollhomx ostakli ħalli jikkontribwixxu fis-soċjetà u fil-politika. Sostna li dawk in-nisa li jażlu li jaħdmu fid-dar għal uliedhom u għall-familja iridu jingħataw ir-rikonoxximent li jistħoq ilhom.